Analiżi indipendenti li saret mill-ġurnal Malta Today tikkonferma l-istorja li ħareġ Net News il-ġimgħa li għaddiet dwar il-prezzijiet tal-mediċini, dan kif diversi pilloli u prodotti mediċinali olew fil-prezz b'mod eżorbitanti. U minkejja l-propaganda ta' Super One illi provat timplika li din kienet xi fake news għall-familji, għall-anzjani u għall-pazjenti din qed tkun ir-realtà tagħhom ta' kuljum. L-analiżi tal-Malta Today turi li hemm xieren ta' mediċini li żdiedu fil-prezz u li f'xi każijiet il-prezzijiet saħansitra triplaw mill-Buscopan sas-Sudocrem bosta huma l-prodotti li l-prezz tagħhom sploda, anke l-Flarex li huma taqtir tal-għajnejn u l-Otosporin li huma taqtir għall-widnejn ukoll olew fil-prezz. B'dan tal-aħħar ikollu żieda ta' 200% minn €4.61 issa sar jiswa €13.95. Żidiet oħra ġew innotati fi prodotti bħalma huma l-Antisun Cream u l-pilloli Septrin Forte. Anke kaxxa Panadols ta' 48 għoliet fil-prezz. Intant jidher li l-Gvern qed jibqa' jinjora dawn ir-realtajiet u mhu jagħmel xejn biex jindirizza din id-daqqa tal-prezzijiet mediċinali. Ix-Shadow Minister għas-Saħħa Stephen Spiteri minnaħa tiegħu appella biex ikun hemm intervent immedjat ħalli tirritorna stabbiltà fil-prezzijiet tal-prodotti li jinxtraw mill-ispiżeriji.